Ir-raba' bejta tal-fkieren tal-ilma baħar dik li kienet tinsab fajntu fiha faqset kompletament u produċiet total ta' 46 fekruna. Ir-raba' bejta li nstabet fajntu fiha fis-16 ta' Lulju kellha titmexxa fil-bajja tal-Mixquqa daqs li ġimgħat wara biex tiġi żgurata s-sigurtà tagħha. Il-bejta kellha total ta' 64 bajda b'46 li faqsu b'suċċess. Waħda minn dawn is-46 kienet għadha fil-bejta u ġiet igwidata b'mod sigur lejn il-baħar. Mill-ewwel bejta tal-fkieren fir-ramla tal-Mixquqa kien hemm total ta' 44 fekruna. Mit-tieni bejta li kienet tinsab ukoll fir-ramla tal-Mixquqa kienu faqsu total ta' 60 fekruna. U mit-tielet bejta dik fir-ramla l-ħamra f'Għawdex faqsu 81 fekruna. Dan ifisser li s'issa rajna total ta' 231 fekruna li faqsu b'suċċess. Għalkemm mistennija ferm iktar fkieren għal dan l-istaġun hekk kif din l-iktar riċenti kienet ir-raba' bejta minn 8. Wara dawn l-operazzjonijiet ta' suċċess hemm l-impenn u s-sagrifiċċju bla waqfien tal-uffiċjali tal-ERA u l-volontira ta' Nature Trust. Il-fkieren tal-ilma baħar huma speċi f'periklu kritiku u għal din ir-raġuni li diversi persuni jaħdmu lejl u nar sabiex jassiguraw li l-ebda ħsara ma ssir lil dawn il-bejtiet.